Roberta Bela ma jistax jibqa' jinjora l-problemi li qed jaffaċċja pajjiżna għaliex inkella dawn se jkomplu jikbru. Dak kien il-messaġġ li twassal f'editorjal tal-ġimgħa fil-ġurnal The Malta Independent meta fakkar li aktar kmieni din il-ġimgħa il-gvern ta' Roberta Bela spiċċa b'ċanfira mingħand il-Kummissjoni Ewropea bil-gvern qed jaffaċċja excessive deficit procedure. Fit-twissija li ħarġet il-Kummissjoni jintqal li l-gvern jeħtieġ li jindirizza l-problema ta' traffiku, l-isfidi li hemm fis-settur tal-edukazzjoni u n-nuqqas ta' investiment f'sorsi rinnovabbli tal-enerġija. B'editorjali jgħid li Roberta Bela kemm il-darba kien imwissi fuq id-deficit. Il-ġurnali fakkar kif il-gvern fi stqarrija jinjora kompletament ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea u minflok spiċċa jiftaħar b'lista ta' affarijiet li jagħmel matul l-aħħar snin. Apparti minn hekk l-editur wera tħassib għal fatt li Roberta Bela mhux qed jagħti każ id-dejn enormi li kkawża hu stess, dejn li ġurnata wara l-oħra qed ikompli jikber. L-editur qal ukoll li Roberta Bela eventwalment irid jieħu azzjoni rigward id-dejn li ġie akkumulat f'pajjiżna. Il-ġurnal jgħid li kull ġurnata li tgħaddi u li fiha Roberta Bela ma jieħux azzjoni, l-Unjoni Ewropea sa żomm għajnejha fuq kull moviment li se jkun qed isir minn Kastilja. Intant l-editorjal ikkonkluda billi-stqar li l-Prim Ministru għandu żewġ għażliet li jista' jagħmel li jieħu l-azzjoni meħtieġa sabiex jonqos id-dejn ta' pajjiżna jew li ma jagħmel xejn biex jissalvagwardja l-voti. B'editur jisħaq li Bela għandu jieħu d-deċiżjoni li se ssarraf ġid għal pajjiżna.